Iżażuqa li nqatlet f'Ruma aktar kmieni dan ix-xahar u li nstabet mixħuta f'Villa Panfili ftit tal-metri l-bogħod mill-ġisem bla ħajja ta' binta ġiet identifikata bħala Anastasia Trofimova, tfajla ta' 28 sena mill-belt ta' Omsk fir-Russja. Il-mara kienet identifikata grazzi għal programm investigattiv Taljan Kila Visto meta omma ikkuntattjat lil ġurnalisti kif għarfet it-tatus li nstabu fuq ġisem iżagħżugħa. Hija spjegat li binta kienet ġiet tistudja f'Malta f'Settembru tal-2023 u kienet tikkomunika magħha regolarment fejn spjegatilha li kienet marret toqgħod ma' Rex Ilford f'appartament f'Arsa Skala. L-aħħar komunikazzjoni li kellha magħha kienet fit-2 ta' Ġunju permezz ta' email fejn kienet qaltilha li kellha diversi problemi fir-relazzjoni. It-tarbija li qed jiġi rrapportat li isimha propju Andromeda inqatlet ftit tal-jiem qabel ma għalqet sena. L-omm u l-bint instabu bla ħajja mingħajr ħwejjeġ mixħudin ftit il-bogħod minn xulxin fis-7 ta' Ġunju bis-suspetti assoluti jaqgħu fuq is-sieħeb tar-Russa u missier it-tarbija Francis Kaufman, Amerikan ta' 46 sena li kien biddel l-identità tiegħu għal waħda falsa bl-isem ta' Rex Ilford. Prosekuturi Taljani saħħu li l-investigazzjonijiet grazzi wkoll għall-għajnuna li tal-Korp tal-Pulizija f'Malta żvelaw li t-tarbija kienet ġiet irreġistrata mal-Ambaxxata Amerikana f'Malta ftit inqas minn sen ilu bħala Andromeda Ford u kienet iġġorr il-kunjum fittizju ta' missiera. Mill-awtopsja rriżulta li t-tarbija nqatlet jum qabel ma nstabet bla ħajja ċewwe fis-6 ta' Ġunju bl-omm jidher illi nqatlet bejn 5 u 7 ijiem qabel. Dan ifisser illi l-qattil ta' ċkejkna reġa' mar fil-post fejn ħalla lill-omma mottija permezz ta' basket iswed. Kollox jindika li Francis Kaufman assuma l-identità ta' Rex Ilford biex jindika li ta' parsi kien produttur tal-films minn Hollywood fejn saħansitra organizza profil fuq sit online tal-IMDb. Huwa kien wasal Malta lura fl-2021 fil-waqt li ltaqa' ma' Anastasia ftit wara li waslet Malta biex tistudja l-Ingliż. Jirriżulta li tfajla nqabdet ilha mill-Amerikan fl-istess xahar li waslet Malta, tant illi kull min tkellem ma' Net News spjega li jiftakara tgħix Malta u jiftakruha qed tistenna tarbija jew bit-tarbija magħha. Andromeda twildet fl-14 ta' Ġunju u 8 ijiem qabel ma għalqet sena allegatament inqatlet imsawta f'gata minn missiera, abbandunata bla ħajja ftit metri bogħod mill-katavru tomma. Kaufman jinsab arrestat fil-Greċja wara illi ħarab lejn il-gżira ta' Skiathos. Huwa qed jistenna li jiġi estradit lejn l-Italja fil-jiem li ġejjin.